Il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzoppardi iddeċieda li jinjora għal kollox mistoqsijiet mibgħuta minn One News wara li din il-ġimgħa l-istess Azzoppardi iddeċieda li xeret informazzjoni fażulla dwar il-każ ta' Aldo Kutajjar biex imbagħad kien imgiddeb b'mod flagranti bil-fatti. Minkejja dan, Jason Azzoppardi baqa' ma jtirax l-istqarrija u wisq anqas talab skuża. Huma diversi l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista li qegħdin jagħmlu pressjoni biex iġielu lis-Segretarju Permanenti ewlieni Mario Kutajjar jirreżenja minkejja li l-fatti tal-każ ta' Hoogh ġew iċċarati. Il-pjan ta' pressjoni għar-reżenja sfuma fix-xejn malli ġew ippubblikati l-fatti kollha mill-Gvern li wrew kif il-kap taċ-ċivil qatt ma seta' kellu sehem fl-ingaġġ ta' Hoogh. Il-Gazzetta Kulħadd spjegat kif dan l-inċident iqanqal il-memorja ta' każijiet kriminali ta' attentat taqtil b'karozza bomba u stupru ta' minorenni li kienu jinvolvu lill-aħwa tad-deputati nazzjonalisti Teresa Comodini Kakia u Chris Sajt. Iżda dak iż-żmien ħadd ma talab għar-riżenji. Mill-fatt ippubblikat ir-riżulta li l-interdizzjoni fuq Aldo Kutajjar tneħħiet mill-qorti fl-2005 u kien l-istess Gvern Nazzjonalista ta' Lawrence Gonzi li Jason Azzoppardi kien jagħmel parti minnu li saħansitra approva r-rakkomandazzjoni ta' tneħħija tal-interdizzjoni mill-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku. Minnhom ir-riżulta saħansitra li mhux biss l-interdizzjoni fuq Aldo Kutajjar kienet tneħħiet mill-qorti fl-2005 stess, iżda l-Gvern Nazzjonalista dak iż-żmien kien approva rakkomandazzjoni simili 3 xhur wara. Is-setta mistoqsijiet ta' One News lil Jason Azzoppardi dwar l-istqarrija miżawda bil-gideb intbagħtu fuq żewġ emails differenti, iżda spikka l-aħħar iskiet tad-Deputat Nazzjonalista.